Pablo Mikallef, membru fil-bord tad-diretturi tal-Public Broadcasting Services, huwa l-persuna li wettaq ċensura fi promozzjoni riċenti li fija kien hemm il-membru parlamentari Ryan Kallus. Dan kien żvelat mis-sit The Shift News. Mikallef li hu direttur tal-komunikazzjoni fil-Water Services Corporation ta' struzzjonijiet li t-tim tiegħu biex inaħħu l-kellim tal-oppożizzjoni Ryan Kallus minn ritratti li der fuq social media ta' din l-entità pubblika. Ritratti li fih kien hemm Ryan Kallus fuq stand tal-Water Services matul avveniment ta' Chamber of Engineers, ritratt li kien immanipulat biex iħassar lil Kallus u jitpoġġa xi ħadd ieħor. Pablo Mikallef inkixef mill-kollegi tiegħu stess bħala l-persuna fil-Water Services illi ordna biex jitneħħa Kallus u jiġi iċċensurat il-kellim tal-Oppożizzjoni. Din iċ-ċensura ta' Mikallef fuq membru parlamentari tal-Oppożizzjoni hija konsidrata aktar serja minħabba l-kariga tiegħu bħala membru fil-bord tal-PBS fejn huwa obbligat li jkun imparzjali. Meta The Shift News saqsa lis-CEO Karl Cilja biex jikkonferma li l-Water Services identifikat lil Pablo Mikallef bħala il-moħħ wara ċensura kontra l-Oppożizzjoni, dan irrifjuta li jirrispondi. Huwa rrifjuta wkoll li jgħid li azzjoni se jieħu kontra l-uffiċjal tal-komunikazzjoni Pablo Mikallef li għamel ħsara lill-immaġini professjonali ta' din l-aġenzija.